Tibbanalizzax kien dan l-attakk li għamel il-Ministru ta' Traffiku Chris Bonnet fuq il-preżentatur Andrew Azzopardi meta ġie mistoqsi fejn spiċċat il-proposta tal-metro. Bil-Ministru Chris Bonnet iħossu daru mal-ħajt meta affaċċjat bir-realtà l-Gvern ħalla din il-wegħda fuq l-iskaffa minkejja l-pompa kollha ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Ġi sessir il-metro? Il-metro sessir? Tibbanalizza xiex Andrew, u paċenzja bija. Mela ma nistax. Neħalik mill nibbanalizza, qed ninsaqsi. Mela ġaffari dawn nibbanalizza. Qed ngħidlek il-metro sessir għax inti għatli għandha 10-15 years għal-metro qed tajt. Għalik mill nibbanalizza, ta' nitkellmu sew mal-ġurnalisti. Fuq l-istazzjonar tikej Chris Bonnet qal li fadal 10 snin jew saħansitra 15-il sena oħra biex titwettaq miżura għat-trasport tal-massa u qal li se jirrevedi l-pjan li kien ġie preżentat qabel l-elezzjoni u insista li għadu jrid jara x'se jsir. Pjan long term huwa ibbażat fuq il-metro qed nifhmek sew? Jista' jkun, Andrew, qed naraw options differenti bħalissa. Qed naraw options differenti tat-trasport bħal-massa fil-pajjiż. Fl-istess programm il-Ministru qal li l-Gvern f'dan is-suppost pjan il-ħabbar il-ġimgħa li għaddiet ġabar il-proposti kollha li saru fl-aħħar 10 snin dwar it-traffiku u allura il-proposti lil Labour stess baqa' ma għamilx.